Ir-raġel ta' 71 sena jinsab fil-periklu tal-mewt wara ħabta bejn il-karozza misjuqa mill-vittma u l-karozza misjuqa minn żagħżugħ ta' 20 sena. L-inċident seħħ is-sibt tal-ħabta ta' 11:09 ta' filgħodu fi triq id-daħla ta' San Tumas Marsa Skala. Mill-ewwel investigazzjoni li saret irriżulta li l-anzjan kien wasal biswit ir-residenza tiegħu u kien qed idaħħal il-karozza fid-drive-in meta żagħżugħ tilef il-kontroll tal-vettura BMW u baqa' dieħel fil-karozza tal-anzjan. Vettura oħra Mazda Demio li kienet ipparkjata intlaqtet ukoll fl-inċident iżda fortunatament fil-ħin tal-inċident ma kien hemm ħadd fiha. Fil-post issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku tal-ambulanzi sabiex jassistu. Bir-raġel li ttieħed l-isptar Mater Dei għal iktar kura fejn aktar tard ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji. Is-sewwieq ieħor ma weġġax. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Lara Lafranco li ħattret inkjesta filwaqt l-investigazzjonijiet mill-Pulizija għadhom għaddejjin. Għal dawn l-aħħar snin diversi residenti u persuni li jagħmlu użu minn din it-triq kemm il-darba appellaw lill-Gvern biex isir xi ħaġa s-sikurtà f'din it-triq. Dan hekk kif dan ma kienx l-ewwel inċident tat-tip tiegħu f'din l-istess triq. Madankollu l-appelli tan-nies dejjem waqgħu fuq widnejn torox tant li baqa' ma sar xejn.